Partit maqut biex jagħti l-pajjiż lura lin-nies. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta indirizza għall-ewwel darba attività tal-massa il-meeting tradizzjonali fuq il-fosos tal-Florjana bil-qofol ta' ċelebrazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista li fihom ifakkar il-kisba tal-indipendenza. Ninsabu f'mument storiku ieħor għal Adrian Delija, m'għandniex ġlieda kontra edewa barranin, il-kolonjaliżmu jew l-indipendenza, iżda għandna darb'oħra ġlieda għax-xogħol, il-ġustizzja u l-libertà u kontra il-korruzzjoni. Għandna din id-darba il-ġlieda kontra il-mibeda. Irid jispiċċa iż-żmien fejn f'dan il-pajjiż tirrenja il-mibeda. Żar wisq biex niġġieldu kontra xulxin. Żar wisq biex ma nużawx ir-riżorsi kollha li għandna. Żar wisq biex niffirdu lilna nfusna għal skopijiet ta' konvenjenza politika. 30 sena ilu kan iġġieldu għal-libertà u issa qed jiġri l-istess. Transfers vendikattivi fuq mijiet ta' nies għax qed iħadnu twemmin politiku differenti. Adrian Delija qal il-Partit Nazzjonalista se jibda jara dan il-każijiet wieħed u se jkun it-tarka tagħhom. Tibżawx, tkellmu, qumu, ejjew għand il-Partit Nazzjonalista u ħassibuh it-tarka tagħkom. Mhux warajkom, mhux ma' ġembkom, imma qudiemkom biex jiddifendikom, biex ikun it-tarka tal-libertà, biex ikun dak li għal darb'oħra jiddefendi id-demokrazija f'pajjiżna. Dwar l-istedina għall-laqgħa ma' Joseph Muscat, il-kap tal-Partit Nazzjonalista, qal li sezzjoni tal-medja għamluha fatta li mhux se jaċċetta. Adrian Delija qal li dawn ħasbu li se jebża minn Joseph Muscat. Tana li mhux biss laqa l-istedina, iżda għamel stedina u nnifsu lil Muscat. Stiednu wkoll jgħid jekk hux lest jiddikjara li se jagħti free vote lill-membri tiegħu fuq liġijiet li joqtu materja ta' kuxjenza. Però issa minn hawnhekk nistiednu jien lil Joseph Muscat. Nistiednu jiddekjara jekk il-Partit Laburista għandux valuri. Nistiednu jiddikjara li l-Partit Laburista hux lest jiddefendi il-morali u l-kuxjenza. Nistiednu lil Joseph Muscat jgħid huwiex dispost illi jneħħi il-kuluri tal-politika blu, aħmar, aħdar jew oranġo mid-diskussjoni fuq il-liġijiet li jaffettwaw l-iktar affarijiet intimi għal-qalbna, tal-kuxjenza, tar-ruħ. U minn hawn nistiednu llejla jekk hux dispost li jagħti il-free vote lill-membri parlamentari kollha Laburisti kif disposti li nagħmlu aħna jekk ikun hemm liġijiet li jaffettwaw il-morali. U naraw issa Joseph Muscat jilqax l-istedina li ħajamillu il-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li hawn ġlieda ikbar li forsi mhux qed narawha. Il-Gvern musejjer lejn ebda direzzjoni ħlief li jirrendi lil pajjiżna stat bla ruħ. Dan bliġijiet li se jerru u jattakkaw il-valuri li jagħmluna verament Maltin, liġijiet fuq prostituzzjoni, droga, surrogacy u abort. Adrian Delija qal il-prostituzzjoni li hija diġà legali, il-Gvern issa jrid jikkummerċjalizza l-ġisem tal-bniedem u jpoġġilu prezz. Saħaq li l-Partit Nazzjonalista mhux se jibqa' siket u se jiddefendi bl-akbar saħħa u jiddefendi l-valuri li jagħmluna Maltin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar l-ekonomija fejn il-Gvern Laburista ma ppjana xejn u ħalla l-ekonomija missjuqa biss mill-proprjetà u fakkar li kienu gvernijiet nazzjonalisti li tul iż-żmien weldu s-setturi ekonomiċi ġodda kollha f'pajjiżna. Aħsbu ftit, min wellet is-setturi ekonomiċi kollha f'pajjiżna? Is-settur tal-marittimu, tal-avjazzjoni, tas-servizzi finanzjarji, tat-teknoloġija fl-informatika, tal-insurances, tal-gaming, is-setturi kollha wellidhom il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. L-eliqi tal-opportunità sabuhom il-Partit Nazzjonalista. Ix-xitla inżerat mill-Partit Nazzjonalista. Is-saqqiet mill-Partit
Nazzjonalista inżabbret mill-Partit Nazzjonalista. Mbagħad ġie l-Partit Laburista fil-Gvern u qatal frott u tħanżer waħdu. Dwar l-Malta, Adrian Delija qal li l-problema ilha magħna għal diversi snin, iżda f'dawn l-aħħar jiem il-Gvern wara biċ-ċar x'in il-pożizzjoni tiegħu, dik li jgħaddi romblu minn fuq il-ħaddiema. Lejn tmiem id-diskors tiegħu Adrian Delija qal li f'dawn il-ġranet diġà kellu laqat interni fl-istrutturi tal-partit fejn ġie deċiż li l-elezzjonijiet tal-viċi kapijiet u l-elezzjonijiet fil-karigi oħrajn isiru malajr kemm jista' jkun u jitlestew sa tmiem din is-sena biex fl-ewwel ta' Jannar tibda t-tiġrija vera għall-elezzjoni ġenerali li l-Partit Nazzjonalista jrid jirbaħ.